Fl-aħħar ġranet bdew manuvri minn Adrian Delija biex fil-waqt li hu joħroġ għall-kap u ma jkunx kontestat qed wiegħed lil Alex Borg li jpoġġih viċi kap. Iżda qed jiddeċidi dan kollu waħdu mingħajr konsultazzjoni mal-bqija tal-grupp parlamentari u isqanqas mal-viċi kap attwali Alex Pereċikalaxxone. Sostna dan persuna mitla tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u li tkellmet ma' One News. Il-Viċi Kap Nazzjonalista attwali huwa l-Avukat Alex Pereċikalaxxone, meqjus bħala persuna moderata fil-Partit Nazzjonalista. Biex Adrian Delija jwettaq il-pjan tiegħu skont kif intqal lil One News, dan ikun ifisser li jrid ineħħi lil Pereċikalaxxone minn Viċi Kap u tinfetaħ elezzjoni għal din il-kariga li għaliha jikkontesta Alex Borg waħdu. Il-pjan ta' Delija fi xewqa kbira li għandu biex jerġa' jsir kap x'aktarx se jsib reżistenza kbira fil-Partit Nazzjonalista. Aktar u aktar meta l-passat ta' Delija wera li huwa persuna diviżiv ħafna fil-partit, tant li taħt it-tmexxija qasira tiegħu il-Partit Nazzjonalista kien mifni bi ġlied intern, temm jgħid is-sors ta' One News. One News diġà żvela kif ħadd mid-deputati nazzjonalisti ma jrid isir kap, bl-eċċezzjoni tkun dik ta' Adrian Delija, filwaqt li Alex Borg tħajjar imma reġa' bdielu skont sorsi fil-Partit Nazzjonalista.